L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's Global Ratings ikkonfermat ir-rating A- għall-ekonomija Maltija bi prospetti stabbli. It-tkabbir tal-prodott gross domestiku ta' Malta laħaq 6.2% fl-2024 u għat-3 snin li ġejjin huwa previst li jkun madwar 4% fis-sena. Tgħid li dan huwa attribwit għad-domanda qawwija fit-turiżmu u l-konsum privat. L-Aġenzija notat kif il-wasliet ta' turisti din is-sena żdiedu bi 19% fuq is-sena li għaddiet u l-infiq żdied bi 22%. S&P rikonoxxiet it-tkabbir ekonomiku moderat ta' Malta u l-pjana tnaqqis fid-deficit. Qalet li riski ewlenin jinkludu tnaqqis fil-kompetittività u l-miżuri marbuta mal-ħasil ta' flus. Tgħid ukoll li d-deficit jaqbes il-limiti stipulati mill-Unjoni Ewropea. Dwar id-dejn tgħid li dan huwa proġettat li jistabbilizza sal-2027. Tinota wkoll li s-sussidji tal-enerġija se jwaslu għal stabbilità fil-prezzijiet u li dan ukoll se jkun qed jisarraf parti mit-tkabbir ekonomiku previst. Tgħid iżda li minħabba dawn is-sussidji, il-politika fiskali tal-Gvern qed tkun dipendenti fuq il-prezzijiet internazzjonali taż-żejt. Standard & Poor's innutat tkabbir fil-popolazzjoni mill-2015 u qalet li din kienet waħda mill-fatturi li bih kibret l-ekonomija. Qalet li d-direzzjoni ġdida tal-pajjiż li jissikka l-politika tal-migrazzjoni mistennija tnaqqas it-tkabbir ekonomiku. Fir-rapport tagħha tagħmel referenza wkoll għar-regoli tat-tassazzjoni u tgħid li l-fatt li Malta mhix allinjata mar-regoli tat-tassazzjoni tal-Unjoni Ewropea, il-pajjiż se tkun aktar kompetittiv biex jattira l-investiment barrani. Tirrikonoxxi wkoll ir-riformi fis-settur tal-ġudikatura, iżda tgħid li għad fadal xogħol xi jsir fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-governanza tajba.